Il-Kummissjoni Ewropea hija pożittivament sorpriża li issa f'Malta hawn gvern li mhux jgħid ħaġa u jagħmel oħra imma jwettaq dak li jwiegħed. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt attività politika fis-Siġġiewi. U tkellem dwar il-previżjonijiet ekonomiċi tar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea li qed tbassar li l-ekonomija Maltija se tikber. Jien il-Kummissjoni Ewropea ngħidilkom il-verità, ħsibthom ħadu żball, għamilt word check xi darbtejn u kien hemm kelma waħda li ma semmew imkien, bailout. Imkien ma semmew dik il-kelma. U għannota wkoll il-Kummissjoni Ewropea għamlet xi twissijiet ukoll bħal fatt li l-esportazzjoni naqset u xi kumpaniji naqsu mill-beħ tagħhom. Żied jgħid li l-qatu huwa mbassar li se jibqa' stabbli għalkemm il-Gvern qed jaħdem biex dan jinżel. Ħadku qed itwassal biex ħajkun hemm sitwazzjoni fejn l-ekonomija Maltija u l-familji Malti ngħawċin ħajkollhom aktar flus fil-but, ħajonfqu aktar, dik in-nef aktar ħadd iġġenera aktar ġid li minnha nnifisha ħadd toħloq aktar jobs. Il-Kummissjoni Ewropea qed tgħid li d-deficit għal dis-sena il-Gvern se jerġa' jnaqsu taħt it-3%, għal kontrarju ta' dak li qalu esponenti tal-Partit Nazzjonalista f'Novembru li għadda. Qiegħda tara li fl-aħħar hawn Malta hawn gvern illi mhux jgħid ħaġa u jagħmel oħra, imma hawn gvern illi dak li jgħid lil Maltin, imma anke dak li jgħid lill-Ewropej iwettaqhom. Il-kredibilità ma tixtrijiex, il-kredibilità trid taħdem għalija. Il-Prim Ministru qal li jinsab fiduċjuż li nerġgħu nissorprendu pożittivament dis-sena għaliex jemmen li kapaċi mmorru aħjar minn dak li qed ikun imbassar. Dan permezz ta' riformi li diġà twettqu u proġetti li għadha qed issir il-ħidma fuqhom. Għandek il-proġett il-kbir tax-shipbuilding, il-proġett il-kbir tal-Cruise Liner Terminal f'Għawdex, il-proġetti eventwalment tal-Land Reclamation. Dawn huma kollha proġetti li ħajatu impetu kbir lill-ekonomija Maltija b'tali mod illi naħseb jien nistgħu nerġgħu nissorprendu b'mod pożittiv. Tkellem dwar il-benefiċċji li qed jingħataw bħal roħs fil-kontijiet, bonus li se jingħataw lil familji foqra bir-responsabbiltà li dawn jibgħatu tfal l-iskola, u tgħid lil familji f'każ li l-paga minima ma tkunx biżżejjed u li r-romol li joħorġu jaħdmu jibqgħu jieħdu l-benefiċċju tar-romol. Barra minn hekk semma riforma fil-pensjonijiet fejn saħaq li fost l-inizjattivi tiegħu il-Gvern m'għandux l-intenzjoni li jtella l-età tal-pensjoni. Tem jgħid li fl-24 ta' Mejju li ġej il-poplu se jkollu għażla bejn min qed imexxi l qudiem lil pajjiżna u min m'għandux messaġġ xi wasal ħlief li jkun negattiv.